bħalma żiela tixxennaq għan-nixxijiet tal-ilma, hekk tixxennaq ruħi għalik u Alla. Mulej. L-esperjenza li kelli mal-ġenituri tiegħi illi ħadd ħsiebhom sakemm dawn għalqu għajnejhom u ġew gawdu lilek. Fihom kont nara lilek Mulej, illi ttini l-qawwa u s-saħħa u ta' dan inħossni obbligat. Grazzi Mulej, grazzi ta' dak kollu li għamilt miegħi, tas-saħħa li tajtni biex inkun nista' ngħinhom sal-aħħar ta' ħajjithom. Mulej, l-esperjenza tgħallimna li qalb il-bniedem ma ssibx mistrieħ jekk mhux fik. Għatini l-grazzja li ma neħilx iż-żejjed infittex il-fer fi triqat li ma jwasslu mkien. Enni Mulej, nsib il-mistrieħ tiegħi fik.